Merħba ħbieb għal programm ieħor miktub programm fejn f'din is-sensiela qed niddiskutu d-diskors ta' Jaxua fil-Vanġelu ta' Mattew kapitlu 24 u qed nagħmlu enfasi fuq vers 4 bħalissa fejn Jaxua qiegħed jgħidilna biex noqogħdu attenti li ma nitqarqux fil-fatt dan huwa xi ħaġa li d-dixxipli saqsew il-Jaxua u qalu isma' se jkun is-sinjal li wasalna fit-tmiem ta' dina id-dinja u ħanibdew saltna ġdida, renju ġdid. U Jaxua qallhom oqgħodu attenti jaraw li ma titqarqux għax se jiġru ħafna affarijiet illi jistgħu jqarqu bina. U qed nagħmlu enfasi f'dana il-programm allura biex ma niġux imqarmqa x'irridu nagħmlu. U qed ngħidu isma' huwa importanti ħafna li nistudjaw xi ħaġa li jiena nenfasizza ħafna fit-tagħlim tiegħi huwa li nistudjaw. Illa li x'hekk ma nistudjawx ma nistgħux inkunu nafu Alla x'qiegħed jgħid. U hawnhekk fejn irridu noqogħdu attenti illi ma niġux imqarqa. Illa li x'daw l-iżbalji għalkemm ma jitfawniex l-infern u l-ġenna ġifieri l-affarijiet li ħaniddiskutu hawnhekk ma ħajbidlu lek xejn mis-salvazzjoni. Għax is-salvazzjoni mhijiex fl-iżbalji ma qiegħda f'Jaxua. Biss irridu noqogħdu attenti. Illa li ġdana bħalma nafu pereżempju l-gideb. Illum nemmnu gidba żgħira u nispiċċaw għada nemmnu gidba kbira. U l-istess fejn jidħol l-iżbalji meta qed tiġi maqluba il-Bibja f'lingwi differenti. Il-mument li naċċettaw żball żgħir inkunu qed nagħmlu l-ewwel pass biex anke żball kbir issa naċċettawh, ma nindunawx bih u naċċettawh. U x'in id-differenza? Id-differenza li nibdew nemmnu forsi affarijiet illi mhumiex minnhom. U dan huwa dawk li ħan niddiskutu f'dawn iż-żewġ programmi li ġejjin. Għaliex għax irridu noqogħdu attenti għax aħna nafu l-mument li n-nies bdew jemmnu affarijiet li mhumiex fil-Bibja spiċċajna biex inbniet ir-reliġjon, inbnew reliġjonijiet u allura issa qed jinbnew reliġjonijiet mhux fuq xemm miktub fil-kelma talla imma fuq dak li qed jgħid il-bniedem. U nafu li qed nitkellmu mhux fuq xi kult ta' xi mitruħ ta' ġifieri qed nitkellmu fuq reliġjonijiet kbar illi qegħdin madwarna u ngħixu fihom anke f'dan il-pajjiż. U għalhekk nagħmel enfasi fuq l-istudju jiena għalhekk ngħid isma' irridu nistudjaw u hemm bżonn li nistudjaw. Ma nkun qed ngħid xejn differenti, ma nkun qed ngħid xejn minn moħħi ma nkun qiegħed biss nikkwota x'qiegħed jgħid l-Apostlu Pawlu. Fil-fatt nitlobkom dawk li għandhom il-Bibja f'idejhom tiftħu it-tieni ittra ta' Timotju kapitlu 2 vers 15. Din hija ittra it-tieni waħda li Pawlu kiteb il-Timotju u waraw x'qed jgħidlu fit-tieni kapitlu vers 15. Għamel mill-aħjar biex iġġib ruħek quddiem Alla bħala bniedem li għadda mill-prova, bħala ħaddiem li m'għandux minn xi jistħi li jxandar bir-reqqa il-kelma tal-verità. U dan huwa dak li aħna nippruvaw nagħmlu. Nimxu fuq dak li qed jgħid Pawlu, fuq dan il-parir ta' Pawlu, noqogħdu attenti x'qed tgħid il-kelma biex meta nxandru l-kelma bir-reqqa nkunu qed inxandru il-verità. Il-verità li hemm miktub fil-kelma u mhux il-verità ta' x'jaħseb xi bniedem illi ħareġ b'xi tip ta' twemmin differenti u ħoloq xi reliġjon. Anke f'dan il-każ Kristjana tinsew x'jiena dejjem nitkellem għal Kristjani dawk li ma jridux jafu Alla mhux se jisimgħu dawn il-programmi. Dawn huma programmi intenzjonati għal Kristjani. Għaliex? Għax il-Kristjani għal in-nex jistgħu jiġu mqarqa l-inna qed jgħid isma' oqgħodu attenti li ħadd ma jqarraq bikom. Għaliex? Għax Jaxua kien jaf li se jkun hemm ħafna profeti folos, ħajkun hemm ħafna liema folos illi ħajwaslu messaġġ fals għalkemm kif jgħid Jaxua stess f'dan il-kapitlu 24 ħajkunu qed jitkellmu fuq Jaxua. Jaxua stess qalilna ħafna qed jiġu f'ismi u jgħidu isma' Jaxua huwa l-Messija ta' imma min-naħa l-oħra ibedu n-nies minn Alla. Għaliex? Għax waqt li jgħidu li Jaxua huwa l-Messija, min-naħa l-oħra iġielu l-poplu jirribella kontra Alla meta ibeduh mill-liġi tal-Alla u jgħidu llum m'għandekx għalfejn iżomma.
Għaliex huwa importanti ħafna li tistudja? U xirrit ngħid biha meta tistudja. Il-kelma tistudja ma jfissirx biss li taqra ħafna kodba, nsaħ naraw li ħafna kodba, ħafna qari kodba kultant mhux tajjeb. Pereżempju jiena ngħid għalija studjajt f'Bible College anke barra minn Malta, f'wasalt sal-bachelors infaqt ħafna flus biex inħallas il-miżati tal-courses, infaqt ħafna flus biex xtrajt ħafna kodba li kienu jgħiduli li rrid naqra biex nistudja. Għattajt ħafna ħin fl-istudju, illi l-ħin illum nafu kolli jfisser flus. U wara dal-istudji kollha, wara xi 5 snin għaddej gazdan bl-istudji tiegħi irrealizzajt li dak li kont qed niġi mallem ma kienx dak li kien hemm miktub fil-kelma tal-Alla. Kien fuq il-Bibja imma kienu messaġġi differenti, messaġġi ta' x'jaħseb il-bniedem. U x'kien l-iżball hawnhekk? L-iżball kien, ma niddejjaq xejn ngħidha, li ma ħallejtx l-Ispiritu Santu jigwidani. X'kieku l-Ispiritu Santu ħallejtu jigwidani, kien jigwidani biex bħalma qed nagħmel illum nistudja l-kelma tal-Alla u mhux ħafna kodba tax jgħidu in-nies. Għaliex qed ngħidu dan? Morru miegħi fil-ktieb tal-Ekleżjastiċi ħalli tifhmu issa jiena x'qiegħed ngħid. Ktieb ta' l-Ekleżjastiċi kapitlu 12 u ħanibdew minn vers 12 fil-fatt. Ma tkomx fiex tfixklu, Ekleżjastiċi 12 vers 12. Jista' jkun jekk għandek forsi Bibja jekk nisser żball ta' slaleb jissejjaħ Koħolet. Ejja ħalli naraw x'jgħid dan il-kapitlu. Aktar minn daqshekk ibni, m'għandekx xi tridu, għax il-kodba joktru bla qiegħda u l-istudju żejjed jgħajji il-ġisem. X'qed jgħid hawnhekk l-awtur ta' Ekleżjastiċi qed jgħid nisma' m'għandekx għalfejn toqgħod taqra ħafna kodba ta' iktar ma taqra kodba, iktar ħatejja. Għaliex? Għax taqra ktieb ta' wieħed jgħid mod fuq skrittura partikolari, taqra ktieb ta' ieħor jgħid xi ħaġa differenti mill-ewwel wieħed. Taqra t-tielet ktieb fuq l-istess suġġett ukoll għandu xi ħaġa differenti. U wieħed jibda jiġi kontra l-ieħor u tispiċċa tħokk rasek u ma tafx il-min għandek temmen. Għaliex? Għax m'intix qed tħalli l-Ispiritu Santu jigwidak, imma qed tħalli lil bniedem jigwidak. U dan huwa dak li jiġri meta nisimgħu ħafna tagħlim fals u ħażin meta ngħidlu fals għaliex għax huwa kontra l-kelma tal-Alla. Xi ħaġa partikolari hija pereżempju fejn Jaxua qal ara ma taħsbux li jiena ġejt inwettaq il-liġi u l-profeti. Jiena ma ġejtx biex inwaqqaq il-liġi u l-profeti, jiena ġejt biex inwettaqhom. Il-Kristjani fejn jifqu fiha din l-Iskrittura. Ara ma taħsbux, daqshekk jifqu hemm u ma jaħsbux. Għax kieku jaħsbu fuq dak li qed jaraw, kieku jindunaw li Jaxua qed jgħidilna jien ma ġejtx biex inwaqqa' l-liġi. Imma t-tagħlim fals huwa li Kristu waqqa' l-liġi. U hawnhekk fejn irridu noqogħdu attenti, imma dak mhux l-argument tal-lum, dak għandna ħafna tagħlim fuqhom morru isimgħuhom. Imma x'qed ngħidu? Qed ngħidu isma' ħafna studju ta' ħafna kodba jgħid il-ġisem għax titfixkel il min ħataqbad temmen. Allura x'irridu nistudjaw? Il-mistoqsija toħroġ waħedha, allura x'irridu nistudjaw biex inkunu ċerti li qed nimxu fit-triq it-tajba. Hija sempliċi, ir-risposta nsibuha fl-istess kapitlu, kapitlu 12 tat-Ktieb tal-Ekleżjastiċi, din id-darba vers 13. U vers 13 jgħidilna hekk ara. Hawn l-qofol tad-diskors wara li smajna kollox, jiġifieri issa l-awtur tal-Ekleżjastiċi qed jgħid issa smajna l-argumenti kollha, smajna l-argumenti ta' dik il-Knisja u tal-Knisja l-oħra u smajna l-argumenti ta' dik id-denominazzjoni u smajna l-argumenti ta' dak il-kult ta' dik is-setta. Imma hawn l-qofol d-diskors wara li nstema' kollox ħobb il-Alla u ħares il-kmandamenti tiegħu. Għax f'dan jinġabar il-bniedem kollu. Mela qed jgħidilna l-awtur ta' Ekleżjastiċi qed jgħidilna isma' insewhom dal-ħafna kodba li jinkitbu x'kodba ħajinkitbu bir-rimi. Hekk qed jgħid ma jgħid jinkitbu bla qiegħda, qed jgħid ħajinkitbu ħafna eluf ta' kodba. Imma insewhom dawk.
Issa qrajnihom. U wara li qrajnihom wasalna f'konklużjoni waħda. Qabdu l-mandamenti talla. Għaliex? Għaliex huwa importanti li nobdu l-mandamenti talla. Kollha. Mhux 9 minn 10. L-10 l-huma. Mhux biss l-10 mandamenti, imma jaħan nistudjaw xtejt il-liġi talla kollha dik li insejħula it-Tora. U bħalma dejjem inħobb ngħid jien għalkemm forsi nħobb nirrepeti, imma dan huma affarijiet realistiċi. Tora, il-kelma Tora tfisser istruzzjonijiet u l-kelma Tora ħafna jużawha biex ibeżżaw in-nies. Imma ekklesjastiċi qed jgħidilna isma' daw tridu tistudjaw ta'. U sa naraw kif irridu nistudjaw anke it-Tora mhux l-10 mandamenti biss. Mhux it-Tora u l-10 mandamenti biss, anke il-Bibja kollha rridu nistudjaw. Ħalli kif qal l-Apostlu Pawlu, aħna nuru rwieħna ippruvati quddiem Alla l-Missier illi kapaċi niddixxernu x'qed tgħid il-kelma, kapaċi waslu l-messaġġ kif suppost. Għaliex għandi nistudja l-10 mandamenti? Għaliex għandi nistudja x'tajt it-Tora? Għaliex għandix nistudja xi tajt il-kelma tagħna kollu bit-Testament il-ġdid b'kollox? Ir-risposta hija sempliċi ħbib tiegħi. Għaliex uritna ħafna gideb. Uritna ħafna gideb, uritna tradizzjonijiet tal-bniedem li għal Alla ma jfissru xejn. Tajjeb? U dina insibuha miktuba anke fil-ktib tal-profeta Ġeremija. Il-ktib ta' Ġeremija kapitlu 16 vers 19 fejn jgħid hekk ara. Mulej, qawwa tiegħi, fortizza tiegħi, kemm tiegħi f'jum il-hemm. Għandek qed jiġu l-ġnus u mintru fl-art u jgħidu. Gideb biss wirtu mis-sirrijietna, fruwa bla ebda fejda. Hawnhekk qed jirreferi għal dawk il-ġnus li aħna nappartjenu minnhom li l-10 tribujiet ta' Iżrael inferxin mad-dinja kollha lil-mument illi jiskopru l-verità, jarfu l-verità. Se jmorru għand Alla bħalma minna aħna ta' Malta Messjanaka, tlabna maħfra u għednilu għednilu missier gideb gideb biss uritna, mant missirijietna, x-missirijietna urtu l-gideb u għaddaw xlinna, u urtu tradizzjonijiet tal-popli, u uritnijom aħna. Il-problema ta' fuxini ħbib tiegħi. Sakemm inti għadak ħaj għandak iċ-ċans tiġu qudiem Alla u tgħidlu missier aħfilli għax gideb biss uritna, mhijiex problema għax Alla jaħfillek jekk imbagħad inti tibda mixi fit-triq tiegħu. Il-problema hi jekk tmut f'dan il-gideb. U mhijiex skuża x'aħna tallimna, nsib nintaqa' ma' ħafna nisien, kemm fil-Knisja Evanġelika u iktar fil-Knisja Rumana Kattolika meta nkun qed nitkellmu magħhom fuq suġġetti bħal dawn, jgħidu li aħna mhux hekk tallimna. M'għandux jaqsam x'tallimt. Għalhekk Pawlu qed jgħidlek inti trid tistudja. Mhux il-kappellan tiegħek, mhux l-arċipriet tiegħek, mhux il-qassis jew il-patri tiegħek, mhux ir-rej spiritwali tiegħek. Inti trid tistudja għax inti ħad tkun quddiem Alla, inti trid tirrispondi għal dak li qed tagħmel, għal dak li qed temmen, jekk hux qed temmen gideb, jekk hux qed temmen żbalji, jekk hux qed temmen dottrina falsa. Ma tista' twaħħal f'ħadd. Iktar u iktar jekk qed tisma' dal-programmi u illum qed tisma' l-verità tiġi mxandra. Tajjeb? Ejja ħanaraw x'jiġri meta bniedem imut waqt li qed jgħix gidba. Waqt li qed jemmen gidba. Mattew kapitlu 7 versi 21 sa 23, 3 flus kollox ħanaqrawhom. Mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-saltna ta' smewid, iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewid. F'dak il-jum ikun hemm ħafna li jgħiduli mulej, mhux fismek ħabbarna aħna. U mhux fismek keċċejna xjaten, u fismek għamilna ħafna mirakli, imbagħad jien ngħidilhom lilkom qatt ma kont nafkom. Warbu minn qudiemi intom li tagħmlu il-ħażen. Għaliex nagħmlu l-ħażen? Għax hekk uritna missierna u rtu l-ħażen,
Hija storja twila m'għandniex ċans noqogħdu nidħlu fiha meta Alla il-poplu tal-Alla inqasam u ġie mxerred mad-dinja kollha, tħallat mad-dinja pagana u flok għallem il-kelma tal-Alla lid-dinja pagana spiċċa biex wieled il-paganiżmu tad-dinja u baqa' jgħixu anke sal-ġurnata tal-lum. Ħafna festi li qed niċċelebraw anke f'dan iż-żminijiet qegħdin f'Diċembru illum l-aħħar tas-sena fil-fatt qed niċċelebraw ħafna festi pagani li uritna mingħand missirijietna li wirtu mingħand id-dinja pagana, mingħand knisja pagana. U għalhekk Jaxxua ħafna ħejdilhom itilqu minn qudiemi, ma nafkomx intom li għamiltu l-ħażin, intom li ksirtu l-liġi, intom li ksirtu dik il-kelma tal-biża' it-Tora. Allura, x'suppost għandna nistudjaw? Għax dik hija mistoqsija, issa x'suppost għandna nistudjaw? U daw ir-risposti ittihomna l-kelma tal-Alla stess. U għalhekk nitlobkom tiġu miegħi issa fil-ktieb ta' Ġoswe, kapitlu 1 vers 8. Naf li ħafna jafuha l-iskrittura, imma ħafna anki jirredikolawha. Ġoswe 1 kapitlu 8 jaqrek. Ma jitbiet qatt il-ktieb ta' din il-liġi minn fommok. Ma jitbiet qatt minn fommok ma jfissirx illi tiklu ta' id-daħlu ġoħal ekku tiklu dik hija ħsieb mentalità redikola li hawn min jirraġuna fil-fatt, jiddispjaċini li hawn min jaħseb hekk għaliex Jaxxua għaliex Alla meta kien qed ikellem il-Ġoswe ma kienx qed jgħidlu biex jiekol il-ktieb meta qallhom jitlaqqat minn ħalqek jiġifieri mhux joqgħod modu imma ġifieri jara li f'ħalqek kull ma tajt ikun minn ġol liġi tiegħi u ma tgħid xejn kontra l-liġi tiegħi. Ma jitbiet qatt il-ktieb ta' din il-liġi minn fommok u aħseb fuqu lejl u nar. Din hija l-parti importanti f'dan il-programm fejn qed ngħidu isma' irridu nistudjaw. U għaliex irridu nistudjaw? Se naraw ukoll. Imma qed jgħidilna Alla permezz ta' Ġoswe aħsbu fuq il-ktieb tal-liġi lejl u nar. Biex taraf tagħmel kull ma hu miktub fih, mela importanti li aħna rridu nkunu nafu x'tgħid il-liġi tal-Alla biex dak li tgħid il-liġi tal-Alla nkunu nistgħu nagħmluh. U hekk tirnexxi familek u jkollok ir-risq. Mhux dan il-kmand tiegħi. Dan huwa Alla qed ikellem il-Ġoswe ħbib tiegħi ta' u bħalma Alla tal-kmand il-Ġoswe qed itjaħlilna ma nqogħdux ngħidu dak il-Ġoswe qalu għax il-barkiet li jisemmi Ġoswe rriduhom. Imma biex ikollna l-barkiet, rajni għaxin il-barka f'kull ma tagħmel tirnexxi. Irridu nirnexxu rridu jkollna r-risq imma ma rridux nagħmlu kif Alla qal il-Ġoswe. Għamel il-ħila u qawwa qalbek tibżax u titħawwaġ għax il-mulej Alla tiegħek ikun miegħek kull fejn tmur. Dan vers importanti ħafna kif dan is-żminijiet tal-pandemija bħalissa m'għandniex għalfejn nibżgħu, m'għandniex għalfejn nitħawdu, illa għaliex Alla qiegħed magħna kull fejn immorru dejjem dan il-vers jgħod biss, jaħdem biss, jekk aħna nagħmlu dak li Alla qed jgħid il-Ġoswe jagħmel. Jekk aħna nistudjaw il-liġi tal-Alla u nimmeditaw fuqha lejl u nar. Imma mhuwiex Ġoswe biss illi qed jgħidilna dan il-messaġġ. Alla jkellimna wkoll anke permezz tas-Salmista. Ejja ħalli mmorru fl-ewwel Salm, Salm 1, u ma naħsibx li hija koinċidenza illi min għamel il-salmi f'ordni wara xulxin poġġa dan is-salm l-ewwel wieħed. Ma naħsibx li hija koinċidenza. Nemmen li kien ispirat mill-Ispirtu Santu biex dan ikun l-ewwel salm. Ejja ħanaqraw 3 flus minnu jew 2 forsi ejja. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena li ma jaqafx fit-triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żeblieħa. Vers 2. Imma fil-liġi tal-mulej ilha xqa tiegħu lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Qed taraw kemm importanti. Mela biex tkun ħin il-kelma ħin jitfisser imbierek biex inti tkun imbierek biex tirċiev il-barkiet li Alla għandu għalik, inti tkun taf il-kelma tiegħu. Taħseb fuqha lejl u nar. Issa biex taħseb fuqha lejl u nar tkun taf x'qed tgħid. Jekk inti ma tafx tajt il-kelma tal-Alla, kinti ma tafx tajt il-liġi tal-Alla, kif tista' taħseb fuqha lejl u nar. U ma ninsewx li il-fatt li
naħsbu fuq il-liġi tal-Alla lejl u nar, hemm ukoll riżultat. X'inhu r-riżultat? U bħal siġra mħawla ħdejn ix-xjat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Qed nerġgħu naraw l-istess ħaġa li qal Ġosuè, imma tinti timmedita fuq il-liġi tal-Alla tirnexxi f'kull ma tagħmel. Mhux hekk biss imma tkun ħdej bħal siġra ħdejn ix-xjat tal-ilma biex tikber siġra biex tiflorixxi biex tkun sabiħa siġra trid l-ilma. U meta inti tistudja l-liġi tal-Alla tkun bħal dik is-siġra qed tixrob dak l-ilma u qed tikber spiritwalment, mhux biss spiritwalment sa, anki fiżikalment stajt il-kelma. Anki fiżikalment għax hija kelma ta' ħajja li rid jismagħha jgħidilna fi Proverbi 4:20. Tajjeb, u allura qed naraw, jekk inti tkun imbierek, trid tagħmel dan id-diskors. Dan li Alla qed jgħidilna permezz ta' Ġosuè u anke tal-profeta. Ejja ħanaraw xi 4 vrus oħra fuq kemm importanti li naħsbu fuq il-liġi ta' Alla. U din id-darba se mmorru f'salm interessanti, salm inħobbu ħafna jien. Illa li kien salm li fetaħ li għajnejja kemm kont qiegħed fit-triq ħażina meta kont qed nitgħallem it-tagħlim tal-bniedem u mhux ta' Alla. Immorru flimkien salm 119 bib tiegħi. Versi 15 u 16. U jaqraw hekk ara. Fuq il-praċetti tiegħek irrid naħseb u nżomm għajnejja fuq traqatek. Bil-kmandamenti tiegħek irrid nitaxxa qatt ma ninsa il-kelma tiegħek. Kliem tas-salmista jekk aħna nemmlu dan is-salm inkiteb minn David nafu li Alla kien iħobb il-David. Illa li David kellu qalb għal Alla, illa li kellu qalb għal Alla. Għax David kien jistudja l-liġi, David kien jaf l-liġi, kien jaf kemm sabiħa. Il-liġi tal-Alla ma tistax tkun liġi kera, hija liġi tal-Alla. Se jagħmel xi ħaġa kera Alla. Imma qed jgħidlu fuq il-praċetti tiegħek irrid naħseb. Irrid nimmedita. Araw kemm importanti li meta Pawlu qalilna biex nistudjaw it-Torah dak li qallu Timotju. Timotju ma kellux kodba oħra fil-liġi tal-Alla u l-profeti u s-salmi. Tinsawx fi żmien Timotju kien għadu ma nkitibx it-Testament il-ġdid. Meta Pawlu qed jgħidu studja, kien qed jgħidu biex jistudja it-Torah. Mela ma kienx waqgħet, mela kienet għadha teżisti u żgur li kienet għadha teżisti u għadha sal-lum, għadha wifqa sal-lum, qatt ma wafqet il-liġi tal-Alla tiġi osservata. Versi ieħor minn Salm 119 din id-darba ħammorru vers 48. 48 jgħid hekk ara. Nerfa' jdejja lejn il-kmandamenti tiegħek u naħseb fuq il-praċetti tiegħek. L-istess qed naraw, nerfa' jdejja lejn il-kmandamenti tiegħek u naħseb fuq il-praċetti tiegħek. Naħseb fuq il-liġi tiegħek, fuq it-Torah tiegħek, fuq l-istatuti tiegħek. Interessanti ħbib tiegħi kemm importanti li nistudjaw għall-kelma tal-Alla. L-istess Salm 119, vers din id-darba 97. Kemm minħobba l-liġi tiegħek, il-jum kollu ħsibi fiha. U dan huwa li Alla jridna nagħmlu, il-ħin kollu ħsibna fiha. Min x'kien inqumu, sa x'kien niġu biex nordu. Naħsbu fil-liġi tal-Alla. Naħsbu fil-liġi tal-Alla ġifieri naraw li dak li nagħmlu ngħidu u naħsbu ikun skont dak li hemm miktub fil-liġi tal-Alla. Imma jekk inti ma tafx il-liġi tal-Alla xi tgħid, allura suġġett biex ma tagħmilix. U hawnhekk f'għandek il-problema x'tiġi quddiem jiex huwa xi darba ħejlek itlaq minn qudiemi inti li ma mxejtx mal-liġi tiegħi, inti ma mxejtx mat-Torah tiegħi, inti li għamilt il-ħasen. Versi ieħor minn Salm 119, din id-darba ħammorru ġiex vrus l-isfel vers 99. Jien nifhem aktar milli mal-min tiegħi kollha għax ħsiebi fil-kmandamenti tiegħek. Dan huwa vers importanti ħafna, għaliex ħafna jinteressahom ħafna mit-titli u li tissejjaħ isqof u li tissejjaħ arċiprid u li tissejjaħ kardinal, jew kappellan, jew titlu ta' pastor, jew ta' xi doktor, ma jfisser xejn. Jekk daw qed iwarbu l-liġi tal-Alla u inti qed tistudjaw qed iżomma inti taf iktar minn daw in-nies illi suppost qed jgħallmuk. Tajjeb?
L-aħħar vers minn Salm 119 ħammorru vers 148. Vers 148 jgħidek kara. Bajnejja miftuħa tul is-sarit tal-lejl jien noqgħod naħseb fuq il-weda tiegħek. Matul il-lejl, meta suppost qed jitlob. Bajnejja miftuħa tul is-sarit tal-lejl, ġifieri waqt il-ħin li jiena suppost qed nitlob bil-lejl, jiena noqgħod naħseb fuq il-weda tiegħek. U l-weda talla x'inhi? Jekk aħna nerġgħu lura minn triqatna, jekk aħna ndawru wiċċna lejn Alla, jekk aħna nirqu mill-ħażen tagħna u nerġgħu nduru fi triqatu u nitolbuh u mbagħad Alla jisma' minn ġo s-sema u jfejqilna artna anke minn din il-pandemija u anke minn daw il-ħafna affarijiet pagani li għandna madwarna, anke liġijiet moqżiża li qed jgħaddu il-gvernijiet tagħna biex jiġu kontra Alla. Tajjeb, imma importanti, irridu nkunu nafu il-weda xi tajt. Il-weda tajt illi jekk aħna nimxu mal-liġi tiegħu hemm il-weda tagħna. Imma allura l-argument huwa rridu nistudjaw xi tajt il-liġi ta' Alla. Issa llum nista' ngħid isma' li għandna problema ħafna ikbar minn ta' David, illa għaliex David kellu l-liġi miktuba u forsi kellu xi kotba ta' xi profeti li kienu diġà nkitbu. Imma aħna għandna l-liġi tagħna kollha, għandna il-kitbiet tal-Antik Testament, għandna is-Salmi ta' David u għandna it-Testament il-ġdid kollu, ġifieri għandna ħafna iktar minn David x'nistudjaw. U ma tistax inti tistudja t-Testament il-ġdid jekk inti ma tistudjax it-Testament l-Antik. Ma tistax inti ma tistudjax it-Tora u tifhem x'qed jgħid Alla fit-Testament il-ġdid. Għalhekk ħafna huma mqarqa għax iwarbu t-Tora jgħidu li m'għadniex taħta u jippruvaw joħorġu lezzjonijiet mit-Testament il-ġdid illi huma favur it-Tora imma jaraw kif iduru magħha, kif ikissruha, kif iwaqqgħuha, kif jafġuha biex kunu jistgħu joħorġu is-suġġett li jridu huma u mhux dak li jrid Alla. U allura argumenti oħra huwa problema oħra hija li aħna uritna ħafna iktar gideb milli kien wiret Ġeremija. Meta Ġeremija qallu gideb biss uritna. Aħna uritna ħafna iktar gideb minn Ġeremija, għalkemm ħanidilkom ħbib tiegħi meta kiteb hekk Ġeremija kien qiegħed f'Babilonja, Babilonja illi f'dalijiet tagħha għadhom magħna illum, Babilonja li l-istess twemmin huwa adottat fil-Knisja Rumana Kattolika u għaldaqstant dak il-gideb li kellu Ġeremija għadu anke llum magħna. Imma hemm ħafna iktar illum. Għax illum hemm ħafna aktar knejjes differenti, denominazzjoni differenti, kulħadd joħroġ bil-gidba tiegħu, bit-tradizzjoni tiegħu u miskin il-poplu jibla. Pereżempju, waħda mill-gideb ta' Babilonja li ġiet għaddiet f'idejn ukoll il-Knisja Kattolika u għadha sħiħa sal-lum hija ċelebrazzjonijiet tal-festa tal-Milied u anke il-fatt li iżejnu bis-siġra tal-Milied. Xi ħaġa li l-poplu Ġermaniż jekk intom ma tafux jiftaħru l-poplu Ġermaniż illi kienu huma illi irreklamaw din is-siġra, kienu huma illi stabbilixxew din is-siġra fi żminijiet tagħna, is-siġra tal-Milied. U għal min verament jistudja u jaqra l-istorja x'inti mal-Bibja tittaqra anke l-istorja, forsi ħafna ma jafux il-poplu Ġermaniż huwa fdal il-poplu Asserjan. Hija studju naqatwil ma nixtieq noqogħdu nidħlu fih, il-poplu Ġermaniż huwa fdal tal-poplu Asserjan. Il-poplu Asserjan kien dak li kien imexxi f'Babilonja u għal daqsed is-siġra tal-Milied oriġinat f'Babilonja. Mhux ta' bxejn Ġermaniżi jiftaħru li huma rreklamawha huma ġabuha fil-pożizzjoni għolja li hi s-siġra tal-Milied. Għaliex għax l-iskop huwa li nbedu il-poplu minn Alla. Ejja ħankomplu. Qedtilkom dan il-programm ser ikun naqra kontroversjali, suġġett naqra kontroversjali, illa li fih
ħbib tiegħi ser naraw skritturi illi meta ġew maqlubin fil-lingwi tagħna mill-lingwa oriġinali saru xi żbalji fl-ortografija, saru xi żbalji f'xi kliem illi allura lilna kultant jiżvijawna minn dak li verament hemm miktub mill-messaġġ eżattament x'inhu. Nerġa' ngħid. Temminni u ma temminnix, mhux każ ta' salvazzjoni, mhux il-każ jekk mhux il-ġenna u l-infern. Imma taf tidħol il-ġenna ignorant. Meta Pawlu qed jgħid in-nies ma studjaw, ħallu quddiem Alla ġiburkom ipprovati. Mhux imbagħad tgħidlu xi spiritwali tiegħek qalli mhijiex risposta. Għalhekk qed ngħidilkom dan huwa suġġett naqa' kontroversjali. Fil-fatt ħanġibu żewġ eżempji illi ħafna jafu. Tajjeb, illi fejn ħanaraw tradizzjoni żbaljata ta' dak li verament hemm miktub. Pereżempju, jekk intom tmorru miegħi fil-Vanġelu ta' Marku, l-Vanġelu ta' Marku, kapitlu 7, versi sa 17 sa 19 jaqraw nekkara. Mark 7 minn 17 sa 19. Meta ħalla n-nies u daħal id-dar, id-disċipli tiegħu staqsewh fuq il-parabola u qalilhom: intom daqshekk bla moħħ. Ma tifhmux li xejn ma jista' jtebbal il-bniedem minn dak li jidħol ġo fih minn barra, la darba dan mhux fil-qalb imur iżda fl-istonku biex imbagħad jintrema fil-ħofra. B'hekk wera li l-ikel kollu hu safi. Hawnhekk l-aħħar vers li rajt, l-aħħar biċċa tal-vers, b'hekk wara li l-ikel kollu safi hija xi ħaġa miżjuda fil-Bibja, xi ħaġa li jekk inti tfittxa fl-oriġinal ma ssibix, jekk tfittxa fl-ewwel tradizzjonijiet tal-Bibja ħassiba in italics, jiġifieri mhux miktuba dritta ma maqluba, li tfisser li hija miżluda. Il-problema li għandna llum anke fil-Bibji Maltin hija li dan il-vers huwa miżjud u huwa miktub naturali, għaldaqstant sar parti mill-Bibja. Le mhuwiex. Jista' jkun ukoll qed jiftiem anke ħażin għax verament naħseb l-ikel kollu huwa safi. Imma hekk huwa l-iżbal, l-ikel huwa safi, mhux il-laħam maħmuġ li Alla qalilna tiklux dak mhux safi. Jekk Alla qallek tikolx majjal, Jaxua ma kienx qed jgħid tista' tiklu. Għandna l-istorja ta' Pitru, l-viżjoni ta' Pitru 10 snin wara l-mewt ta' Jaxua kien għadu mhux qed jikol dak laħam maħmuġ u qallu meta kellu l-viżjoni li m'għandha xejn taqsam fuq l-ikel ta' bħalma ħafna jgħalmu, dak jfissilhom ma jaqrawx il-komplement tal-kapitlu. Imma Pitru stess x'qallu lil Jaxua meta qallu kul. Qallu ma tarax mill-ejmen inqatt kilt laħam maħmuġ 10 snin wara li miet Jaxua. Tajjeb, mela tiġi qed naraw li fuq dan il-vers biss ukoll il-bnedmin huma mqarqa, ħafna għalliema huma mqarqa. Xi ħaġa li Jaxua stess qal, jekk hu possibbli anke dawk f'pożizzjoni għolja ser jiġu mqarqa fil-Knisja. U dak li hu, meta nisimgħu mexxejja jgħidu nistgħu niklu kollox, jiddispeċini ngħid qed jinterpretaw dak li qed jgħid Jaxua f'dan il-Vanġelu ta' Mark ħażin. U għalhekk Jaxua qalilna araw li ma titqarqux, ejja ħansemmu skrittura oħra. Dan huma sempliċità, daw huma tnejn li nafu bihom. Wara daw nibdew b'dawk li ma nafux bihom. Għalhekk mbagħad ikollna ngħaddu għal programm ieħor. Barru miegħi fil-Ktieb ta' Luqa, Ktieb ta' Luqa, kapitlu 23, vers 43 fejn qed naraw hawnhekk li Jaxua msallab bej żewġ ħallelin u dak li aħna ħafna nafuh bħala il-ħallel it-tajjeb għallum li jiftakar fija meta tkun fis-saltna tiegħek. Imbagħad qal Jaxua ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. U Jaxua wieġbu tassew ngħidlek, illum tkun fil-ġenna miegħi. U dan huwa vers letteralment żbaljat. L-ewwel nett ħalli nagħmluha ċara dan huwa jekk huwa maqlub mill-Grik, fil-Grik ma jeżistux komas, għaldaqstant dik il-koma hija xi ħaġa ġiet miżjuda f'Bibji oħra b'lingwi differenti anke fil-Malti. Imma jekk irridu ndaħlu koma għax il-koma tibdel is-suġġett tal-mistoqsija kollha,
Jekk irridu nagħmlu koma, għall-inqas ma nagħmluhiex hemmhekk. Ma nagħmluhiex wara tassew ngħidlek, imma nagħmluha wara tassew ngħidlek illum, ġifieri issa qed ngħidlek qabel immut jien qed ngħidlek. Inti xi darba meta ħanqajmek mill-mewt qed jgħidu Jaxua, meta ħadd tiġi għall-ġudizzju, inti ħadd tkun fis-saltna tiegħi. Kif nafu li dan huwa xi ħaġa li ġie maqlub bil-lingwa bl-iżball li fih, għaliex nafu li Jaxua dakinhar limit ma telax fis-sema għamel 3 ijiem midfun qabel qam mill-mewt. Issa nerġa' ngħid, trid minni jew le m'intix ħadd titla' fis-salvazzjoni, ma dik hija l-verità. Tajjeb issa ħalli ngħaddu għall-inqas illum intukom żball wieħed minn dak illi qed naraw. Minn dak li ħanitkellmu fuqu. U biex tkunu tafu l-iżbalji ħanamluhom issa ħanaraw fejn huma miktubin żbaljati u fejn huma miktubin differenti. U biex nagħmlu dan se nużaw Bibja illi tissejjaħ Aramaic English New Testament illi bħalissa qed taraw anke l-istampa tagħha tajjeb u dinha hija il-Testament il-ġdid miktub kemm bl-Aramaic kif ukoll bl-Ingliż. Fil-fatt issa wkoll ara ħanorukom stampa oħra fejn ħanorukom kif inhi din il-Bibja paġna bħalma qed taraw miktuba bl-Aramaic u n-naħa l-oħra hemm it-translation bl-Ingliż tagħha. Ejja ħalli malajr nagħmlu għal-laqqas insemmu żball wieħed u l-oħrajn inħalluhom għall-programm ta' wara dan. Hawnhekk ħammorru fil-ktieb ta' Mattew kapitlu 26 vers 34. Mattew 26 vers 34. U għawak qed naraw il-Pietru jgħidlu li jiena ma jkun qatt li nixħdek u qallu Jaxua tassew ngħidlek li dan lejl qabel ma jidden is-serdu inti tkun ġaġġħadni 3 darbiet. Issa l-istess ħaġa hemm miktub f'din l-Aramaic English New Testament. Il-kelma rooster hija użata u fil-fatt hija l-kelma serdu. Il-kelma bl-Ebrajk hija gaver. Gaver tfisser serdu. Li rridu noqogħdu attenti u nkunu nafu issa li x'ħin naqraw anke il-footnote x'hemm taħt fuq dana il-vers tgħidilna hekk ara. U hawnhekk qed taraw anke fuq l-iskrin għal min qed jara l-istampa isegwi fuq YouTube l-istampa qed taraw ukoll anke xi tgħid din l-Aramaic English New Testament. The temple crier was the gaver, Hebrew for cock or rooster. He was responsible for opening the temple before dawn and calling out loudly 2 or 3 times to announce the early morning services. X'qed tgħidilna dina l-Aramaic English New Testament version qed tgħidilna isma' il-kelma serduq kien il-laqam ta' dak li jiftaħ it-tempju filgħodu u għal darbtejn jew 3 jgħajjat isejjaħ in-nies biex jiġu għat-talb. Xi ħaġa simili bħalma ġieli forsi rajtu tagħmel jagħmlu il-Musulmani meta jitilgħu fit-torri u jitilgħu jsejħu lin-nies għat-talb. Meta mbagħad niġu għall-Knisja Rumana Kattolika dawk bidlu kollox ikunu għamlu l-qniepel. Meta tisma' l-qampjena jiġifieri ħatibda l-quddiesa jaħmorru. Imma li qed naraw hawnhekk illi s-serduq kien il-laqam ta' dak il-bniedem li jiftaħ it-tempju jsejjaħ in-nies għat-talb. U dak li kien qed jgħidlu Jaxua, kien qed jgħidlu Jaxua isma' qabel jiftaħ it-tempju għat-talb, inti tkun diġà ċħadni 3 darbiet. Issa, jekk tittemmen inti teqpa' temmen li dak inserduq l-asfur, ma jiena għandi l-ebda problema jekk tittemmen hekk hemmen hekk. Imma fejn hu l-ħażin? Il-ħażin huwa dan. ħafna li ġejjin mill-Knisja Rumana Kattolika ħafna drabi żgur li attendejtu il-festa tal-Ġimgħa Kbira u min jaf kemm il-darba rajtu dak it-tifel dik l-istikka twila hekk u bis-serduq fuqha. Jiġifieri mhux tal-issa qed nifhmu ħażin
x'kien qed jgħid Jexua, imma qed nagħmlu anke reklam storja biha. U dana is-serduq qed intuħ anke speċi ta' jien naf pedestal fuq x'qed intellawh. Temmen li kien serduq, emmen li kien serduq, se tmur l-infern jekk temmen li kien serduq. Jiena ma ngħidx li tista' tmur l-infern, imma ħanajdlek ta' tidħol il-ġenna Jexua jitħaq bik x'in ikun jaf li inti qed temmen hekk. Allum ħanieqafaw, dina kienet l-ewwel żball li nsibu fil-Bibja meta ġiet trodotta. Tajjeb, u li ħafna qed jagħmlu bħalma qedtilkom noqogħdu attenti għax nibdew minn żbar żgħir u issa bħalma taraw fl-erba' skritturi oħra li għandna baqgħna xi erba' oħra fuq x'nitkellmu anke żball kbir ħanibdew naċċettaw issa. Imma dak ħanarawhom fi programm ieħor bħalma dejjem ngħidilkom ħbib tiegħi qatt toqogħdu u temnu dak li jgħid il-bniedem. Oqogħdu biss fuq dak li hemm miktub. Fisem sħabi ta' Malta Messjanika insemmilkom.